Ġie inawgurat uffiċjalment Bethlehem Fajnsilem, wieħed mill-aktar avvenimenti mfittxija fil-kalendarju kulturali Awċi għal żmien il-miliet. Dan il-presepju ħaj irreġġa lura lil dawk li jżuruh lejn iż-żminijiet tan-nattività filwaqt li joffri esperjenza awtentika u ta' ispirazzjoni fil-perjodu tal-miliet. Bethlehem Fajnsilem huwa deskritt bħala mudell ta' kif l-identità kulturali u reliġjuża tagħna tista' tinbidel f'opportunità biex Għawdex ikompli jissemma b'mod pożittiv fuq livell nazzjonali u internazzjonali u jattira lejh bosta nies. Il-presepju animat mifrux fuq medda ta' 20,000 metru kwadru u b'aktar minn 100 attur qed joffri mhux biss esperjenza unika tal-istorja tan-nattività iżda wkoll taħlita ta' tradizzjonijiet u snajja lokali. Flimkien ma' dak kollu li ġeneralment huwa assoċjat mal-presepju tradizzjonali Malti. Fuq kollox jispikkaw il-binijiet u l-personaġġi li hemm f'dan il-presepju li jinkludi fih ukoll qadira u diversi annimali. Din l-attività issa daħlet fil-15 l-edizzjoni tagħha u ssir kull sena f'żona bejn il-Knisja ta' Għajnsilem u t-triq prinċipali li twassal mill-Port tal-Imġar.